Mateos, naħtu kas bżiet ta' saħħitna hekk naqnaf li vast tal-mistoqsija, ma li kollok taddi opinjoni ta' xtara madwarek. Naħtu kas bżiet ta' saħħitna. Mela, kif qed inti l-kelma saħħa hija tanti vaga li sek x'nifmu b'saħħa li nkun attiv fina nqod attenzjoni wkoll li nibbilanċa pereżempju bejn il-ħin ta' mistrieħ u l-ħin li nagħmel ix-xogħol, jiġifieri jiena ta' kuljum isni niltaqa' ma' diversi tip ta' nies. Li jekk pereżempju tkun persuna li tagħtik għad ħafna saħħitha u ħafna eżerċizzju eċetera eċetera, imbagħad faċli tant ossessjona fuq l-istess eżerċizzju pereżempju, li jkun hemm anke ċertu problemi, ċertu żbilanċ forsi anke fil-moħħ, ċertu ossessjonijiet li mhumiex tajbin għas-saħħa mod ieħor. Jiġifieri naħseb jiena fejn tidħol il-kelma nagħtu każ biżejjed saħħitna jiddependi mill-bilanċ li daqli. Allura dak l-individwu li nkollu jmur il-ġim joqgħod bil-pinna u l-klamar ta' xi ikoll taraħ xi ma nafx kemm il-lunch box differenti dak hija forma ta' fissazzjoni jew kellha. Jiddependi għax da jkun hemm min pereżempju tista' tgħidilna anke xarmejn mhux hekk. Li jekk alla ħares qat pereżempju jieħu xi ta' dama żejda għax dik mhux parti mill-100 grams tas-ser li suppost jieħu. Marilli x'ħan għamel, ħammur mixja, ħammur ġifi dik hija kollha ossessjoni ġifi estremitajiet minn dan it-tip huma perikolużi. Imbagħad hemm min minn naħa l-oħra li jgħid jiekol xi jiekol. Jew inkella jagħmel x'jagħmel, jista' jagħmel ġurnata bil-qiegħda u jiekol li jfettilu għalih I don't care u dak huwa ħażin ħafna wkoll naturalment.